Il-Moviment Graffiti qal ir-reviżjoni tal-politika dwar l-iżvilupp tal-pompi tal-petrol ipass il quddiem dejjem jekk jitneħħew dawk li l-moviment identifika bħala lakuni li jistgħu jagħtu lok għall-abbuż. L-istqarrija tgħid li hemm bosta punti li l-moviment huwa mħasseb dwarhom u li se jkun qed iressaq fir-rispons tiegħu lill-awtorità tal-ippjanar matul il-perjodu ta' konsultazzjoni pubblika. Graffiti jinsabu partikolarment imħasba dwar il-fatt li għalkemm l-applikazzjonijiet pendenti għandhom jiġu deċiżi skont il-policy proposta la darba din tidħol fis-seħħ, ma ntqal xejn dwar applikazzjonijiet li għandhom jinstemaw fil-perjodu minn issa sakemm tiġi approvata l-policy ġdida. L-istqarrija tkompli li hija illoġika l-proposta għal-bidla jekk l-applikazzjonijiet li diġà ġew mitfuha se jibqgħu jiġu deċiżi skont il-policy l-antika. Graffiti jkompli li jistgħu jgħaddu ħafna xhur qabel ma jidħlu dawn il-bidliet fis-seħħ u għalhekk l-awtorità għandha twaqqaf kull applikazzjoni għal pompi tal-petrol sakemm il-policy proposta tidħol fis-seħħ. L-abbozz tal-policy riveduta fih ħafna titjib meta qabbel ma dik li hemm fis-seħħ bħalissa fejn l-opportunitajiet għat-teħid ta' art ODZ huma ħafna aktar limitati. Minnaħa l-oħra l-istqarrija tkompli li l-policy proposta ma titlob ebda limitu fuq il-qis u l-ebda distanza minima bejn pompa u oħra. Il-Moviment Graffiti jisħaq li l-pompi tal-petrol għandhom ikollhom qis limitat fil-waqt li attivitajiet kummerċjali oħrajn li għandhom x'jaqsmu mas-servizzi tal-vetturi joperaw taħt policy kummerċjali. Il-policy kurrenti kif ukoll dik proposta it-tnejn jippermettu dan l-abbuż. Barra minn hekk il-policy proposta se tippermetti l-aġġornament ta' faċilitajiet tal servizzi anċillari. Dan jidher li se jagħti lok sabiex il-pompi tal-petrol ikunu jistgħu jespandu għal raġunijiet li m'għandhomx jaqsmu ma' tqassim tal-petrol u bekk tinħoloq lakuna oħra li tista' tiġi sfruttata. Fl-aħħar net Graffiti tenni li l-art ODZ għandha tibqa' ODZ u l-art li diġà ingħatat għall-iżvilupp m'għandix tibqa' tiġi degradata iżda għandha titreġġa' lura għall-istat naturali tagħha jew tintuża għall-agrikoltura.